jien bħala negozjant ngħid iva l-elezzjoni mista saret qabel. Jiena jidilli li l-kull elezzjoni saret qabel ħanna konna neħilsu it-troma ġinija troma għal-pajjiż u spiża kbira pajjiż. Konna neħilsu l-elezzjoni u mbagħad konna bit-tranquillità kollha niġu għal-perjodu tal-miliet. Għaliex għax elezzjoni fiha nfisha toħloq inċertezza fil-moħħ tan-nies. Dina qed nara regolari, issa daw il-ġirien qed daw il-festi u qed inħossa serjament. Dan huwa l-messaġġ tan-negozjanti li fuq Breakfast News jgħidu li x-xahar ta' Diċembru huwa determinanti għan-negozju. Jiena nista' ngħidlek li one of my businesses sa Ottubru, kważi l-bidu ta' Novembru, nkunu għadna b'telf. Li kieku ma jkunx Novembru u Diċembru ma ndawrux is-sena. Daqshekk hija importanti għalina. U daqshekk huwa importanti li kulħadd jifhem li l-business għandu bżonn in-nifs f'Diċembru. In-negozjanti jisqu li l-għajdut ta' elezzjoni ġenerali li din id-darba ilu sejjer għal żmien twil iqajjem ħafna inċertezza. Ta' inti ikollok pronouncement ta' elezzjoni il-moħħ tal-klijenti tagħna tan-nies fit-triq jieqaf u jibda jaħseb fl-elezzjoni. Kampanja se tibda fis-7 ta' Jannar, jiena ngħid li l-kampanja ilha li bdiet u għadna għaddejjin biha. Meta kampanja elettorali fejn jidħol in-negozju tagħna li huwa sensittiv ħafna, kampanja elettorali toħloq ċerti inċertezzi ovvji. Aħna nħossu li l-kampanja elettorali teffettwa negattivament negozji tagħna. Dawn l-inċertezzi flimkien mal-problemi li hemm bħalissa fil-belt minħabba l-proġett ta' People Belt qed jaffettwaw negattivament lin-negozji. Apparti dan, il-Maltin għandhom anqas flus fil-but. Il-but tal-Maltin għad tkun tħossuh b'saħħtu daqs kemm kien qabel? Mitniħlietkom. Jiena għalija ma mhux b'saħħtu daqs kemm kien qabel. Le laqqas jiena ma naħsibx li għadu b'saħħtu. Reginald Fava jgħid li kieku kien huwa Prim Ministru kien jaħsibha darbtejn fuq id-data tal-elezzjoni. Jiena ċertament li ma kontx nagħmel l-elezzjoni ta' żminijiet.